Fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-Aġenzija rċevit madwar 10,400 applikazzjoni għal reġistrazzjoni ta' proprjetajiet u ipoteki. Madwar 28% kienu applikazzjonijiet minn Għawdex. Il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinżot Soppardi qal li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-Aġenzija għal reġistrazzjoni tal-artijiet b'investiment fit-teknoloġija diġitali biex tiżdied l-effiċenzja, it-trasparenza u l-governanza dwar riċerki u reġistrazzjonijiet fuq proprjetajiet Malta u Għawdex. Qal ukoll li għaddej proċess biex l-arkivju tal-Reġistru tal-Artijiet ikun trasformat f'arkivju diġitali. F'intervista ma' TVM News, Catherine Katkuti mill-Awtorità tal-Artijiet fisret kif il-proċessi diġitali qed jiffaċilitaw il-ħidma tal-Awtorità u jtejbu l-effiċjenza għall-konsumaturi. Spjegat kif b'emendi legali li daħlu fis-seħħ sidinu residenti ta' proprjetajiet se jkunu jistgħu japplikaw biex ibidlu jew ineħħu il-kundizzjonijiet li jkunu saru meta l-proprjetà ingħatatilhom mill-Gvern, l-Awtorità tal-Artijiet jew entitajiet ekleżjastiċi. Pereżempju ġieli jkun hemm illi dawn ma jistgħux jibnu tant solari pereżempju, jew pereżempju dawn ma jistgħux ibijaw għaliex ikun hemm ċertu kundizzjoni fil-kuntratt ġieli jkollhom, jew pereżempju jistgħu jbiegħu fi żmien tali żmien, pereżempju ma jistgħux jaqbżu dak iż-żmien. B'din l-iskema l-Aġenzija se tipproċessa wkoll talbi dwar kondizzjonijiet f'kuntratti ta' ċnus inklużi fi żminijiet qodma u li m'għadhomx relevanti għal żminijiet tal-lum. Is-Sinjura Katkuti qalet li ma' din l-iskema hemm ukoll diversi applikazzjonijiet li jistgħu jsiru mill-Komunità tad-Djar li jinkludu applikazzjonijiet għal trasferimenti ta' ċens jew kirjiet kummerċjali għal garaxxijiet bil-kera u biċ-ċens f'żoni ta' oqsma tad-djar, qbiela u kirjiet agrikoli u minn entitajiet kummerċjali għal permessi ta' mwiegħed u siġġijiet fost l-oħrajn.